Wara snin twal ta' stennija u karba mir residenti ta' Ħażabbar u Żejtun biex tiġi rranġata triq l-aħħar ħbit mat-toroq magħruf aħjar bħala taċ-Ċawsli, issa dan se jkun possibbli. B'investiment ta' madwar 4 miljun euro, it-triq li taqgħod Ħażabbar ma' Żejtun se jkun qed isir xogħol li jkopri 1.3 kilometri fuqha. Tul l-aħħar ġimgħat b'interventi minn Infrastructure Malta saret tħammil u tħaffru it-trinek sabiex jitpoġġew networks għad-distribuzzjoni tas-servizzi tal-ilma, tal-elettriku u tat-telekomunikazzjoni. Iżda għal din it-triq se tinbidel ukoll l-istruttura għaliex se jkun qed isiru pedamenti ġodda, cycling tracks fuq iż-żewġ direzzjonijiet u passaġġi pedonali. Il-landscaping ġdid se jinkorpora s-siġar taċ-Ċawsli eżistenti flimkien ma' 21 siġra oħra tal-istess speċi. One News tkellem ma' sindki tal-lokalitajiet ta' Ħażabbar u Żejtun, is-Sur Mark Vella Bonnici u s-Sinjura Doris Abela li l-koll u b'sodisfazzjon dan l-investiment b'saħħtu fit-triq daqstant importanti għan-nofsinhar ta' pajjiżna. Huma stqarru li kellu jkun dan il-gvern li jisma' lill-kunsilli lokali fejn tidħol l-infrastruttura. Kienet triq li ilna nitolbu għalija, kienet triq li l-kunsilli sfortunatament m'għandhomx is-saħħa finanzjarja biex waħedhom ikunu jistgħu jagħmlu dak it-tip ta' xogħol. U kienet triq illi Żabbarin u Żwieten kienu ilhom ħafna jixtiequ li titranġa. Huwa xogħol li isir b'ċertu professjonalità li m'għandix dubju li ħajjitgħu għal ħafna snin. Aħna inna 20 ta' snin, mhux sena jew tnejn, 20 ta' snin niskarbu biex dawn it-toroq isiru, kienu toroq fi stat ħażin ħafna. Ġifieri kieku ma kienx għall-bżulija ta' dan il-gvern, kieku aħna ħanajtek qas konna noħolmuhom. Kien hemm toroq li kien bħal triq ta' Ħaltarxin, tlestit fi żmien 4 ijiem. Saret ukoll għall-Freska Kija Żammit, dik kienet waħda mill-iktar li konna niġu ħanajtek attakkati fuqha bħala kunsill. Madankollu, is-sodisfazzjon ibqa' l-aktar fuq fomm residenti tal-lokalitajiet li ta' kuljum irridu jagħmlu użu minn din it-triq biex jivvjaġġaw. Bħala resident Żejtun inħossni sodisfatt ħafna illi triq l-aħħar ħbit mat-toroq peress li jista' wkoll inbidlilha isima din it-triq magħrufa bħala triq taċ-Ċawsli qed tiġi rranġata wara bosta snin fi stat diżastruż. Il-fatt ukoll li se jiżdiedu snin il-bicycle lane huwa pjan tajjeb ħafna. Għadar boħra ġifiri ringrazzjaw li dan il-gvern ta' investiment li ieħor għan-naħa t'isfel ta' Malta, mod speċjali fiż-Żejtun. Xi ħaġa sabiħa u li wara da żmien kollu triq mitluqa ħad terġa' tiġi rranġata u kont għaddi minna vera mħarbta u dan u looking forward u li narawha lesta u kif għandha tkunu. Allura n-nies ħajkunu iktar komdi u looking forward li meta naddu minna nużawha nkunu vera komdi għan-naħa tan-nies t'isfel ta' Malta speċjalment min jiġi jużawx. Il-Ministru Ian Borg qal li bil-mod ta' kif dan il-gvern qed jaħdem fis-settur stejjer bħal din taċ-Ċawsli se jsiru xi ħaġa tal-passat għaliex daqshekk se jkollna infrastruttura li tħallit mitluqa. Huwa sostna li ħares il-qoddim għal aktar proġetti li se jibbenefikaw minnhom il-Maltin u l-Awċin. Proġetti ta' kwalità mill-aqwa u li jippromovu l-intermodalità u mezzi alternattivi ta' trasport.